Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg ħareġ iwieġeb lill klabb tal-Futbol Gżira United li fil-jiem li għaddew ħares qarija jesprimi id-diżappunt talli bħala għaqda sportiva ġie attakkat mill-partit fl-oppożizzjoni. Il-kwistjoni kollha bdiet meta id-Deputat Nazzjonalista Konrad Borġmanxie sostna li Gżira United m'għandhomx titlu legali fuq l-art tal-klabb f'Manuel Island, iżda is-Segretarju Ġenerali tal-klabb Ian Mikallef li wkoll kien eks-sindku nazzjonalista fl-istess lokalità wieġeb lil Borġmanxie u espona il-gideb tal-Partit Nazzjonalista li beda jattakka lill-klabb. Ian Mikallef sostna li r-riżoluzzjoni parlamentari turi biċ-ċar li Gżira United flimkien ma' oħrajn se jżommu id-drittijiet tagħhom fuq partijiet ta' Manuel Island minkejja it-tħassir tal-kuntratt. It-tmiem tal-kuntratt wasal b'deċiżjoni politika tal-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela biex Manuel Island ingħata lura lin-nies wara li fis-sena 2000 Gvern Nazzjonalista tali l-iżviluppaturi. Il-klabb ħassu diżappuntat bil-Partit Nazzjonalista u fil-fatt ħares qarja jgħid li dan naqqas milli rikonoxxi il-kuntest storiku u legali li għandhom Gżira United biex ikollhom faċilità sportiva f'Manuel Island, xi ħaġa li ilha f'idejhom għal nofs seklu. Iżda quddiem dan kollu Alex Borg qal mal-Mall Today li mhux se jattakka lill-klabb. Jiena minix ħan attakka l-Gżira United għax fl-aħħar mill-aħħar dak huma tim tal-futbol, anzi il-gvern li kieku verament ried juri r-rieda politika illi jgħin it-teams tal-futbol kien jara kif isibilhom soluzzjoni aħjar. L-tur tal-Mall Today Kert Sansone ukoll irrimarka li l-klabb jinsab diżappuntat bl-Aġir Nazzjonalista meta attakkaħ imma Borg baqa' jiġħad quddiem il-kliem iswed fuq l-abjad. Jien informat li fi Gżira United id-dirigenti eċetera kienu wkoll maħruqa għall-Partit Nazzjonalista l-pożizzjoni li jgħidu sma' intkom aħna klabb tal-futbol għandna bżonn ikollna faċilitajiet tagħna, introjtu kummerċjali għall-klabb. Aħna qatt ma attakkajna l-Gżira United. Fuq din il-kwistjoni, is-segretarju tal-klabb Ian Mikallef espona wkoll l-ipokrezija ta' Borġmanxie hekk kif sostna li dan fil-passat kien qal miegħu li jrid jiżviluppa lil Manuel Island fl-istess ħin li kien qed jiġi diskuss żvilupp fil-ground tal-Università ta' Malta. Fl-istqarrija Gżira United sostnu wkoll li hu diffiċli wieħed jifhem għaliex il-Partit Nazzjonalista qed jopponi proġett sportiv fin-Nicol Ground stess meta fil-konċessjoni li ngħatat lil Midi minn Amministrazzjoni Nazzjonalista stess infettħu il-bibien għal żvilupp residenzjali f'Manuel Island, inkluż appartamenti.